Fit-8 ta' April iddaħlu f'pajjiżna 170 immigrant għaliex il-Gvern Taljan irrifjutom minkejja li l-lanċa kienet eqreb ta' Lampedusa. Ftit jiem wara l-Prim Ministru Taljan Silvio Berlusconi ammetta li l-Gvern tiegħu żbalja u dikjara li skont il-liġijiet internazzjonali l-immigranti messhom daħlu l-Italja. Is-sibt filgħodu l-mexxej Laburista Joseph Muscat propona li Malta għandha tibgħat l-immigranti lejn l-Italja la darba Berlusconi kien assuma ir-responsabilità tagħhom. Imma l-ħadd filgħodu fuq Radio 101 Lorenz Gonzi attakka personalment lill-mexxej Laburista u esprima n-nuqqas tal-qbil mal-proposta li l-immigranti jintbagħtu fejn suppost daħlu oriġinarjament. Minflok il-170 immigrant ser jinżammu f'pajjiżna. Lorenz Gonzi faħħar ix-xogħol deskritt minnu bħala prezzjuż li qed jagħmlu l-esponenti tal-gvern quddiem l-influss tal-immigranti. Aħna ma naqblux miegħu ma' Muscat u ngħidu anzi illi x-xogħol prezzjuż ħafna li jagħmel Karl Mifsud Bonnici bħala Ministru tal-Ġustizzja. Appoġġa il-Ministru Tonio Borg bħala Ministru tal-Affarijiet Barranin. L-Ambaxxatur Kakia Karwana bin l-esperti kollha li għandhom madwaru. Waslu biex saru u ttieħdu deċiżjonijiet li jfissru ħafna. Għalli Malta qed tinstema' u tingħata għajnuna kontinwa mill-Unjoni Ewropea. Qegħdin nisimgħu qed ikonna min jismana u qed ikonna min jgħinna. Konkretament qed ikonna min jgħinna, mhux inbilli jgħid il-kap tal-Oppożizzjoni. Spjega kif il-pajjiżi Ewropej ħadu 250 immigrant minn 4,000 li daħlu f'pajjiżna, ċifra li skont Lorenz Gonzi tirrappreżenta persentaġġ pożittiv għal pajjiżna. Meta tikkunsidra milli minn 4,000 250 ittieħdu ntbagħtu fl-Ewropa, fl-Ewropa 250 il-perċentata f'xi jfissru perċentwali kbar. U akbar ħafna meta tikkunsidra l-percentage.